apparti li essaċ ma nafux għalfej ma jużawx il-kondom inti għandek speċa dell-esperjenza aneddotali. Le miex aneddotali għalix hemm studji, mhumiex studji, hemm pereżempju hemm studji li saru minn pereżempju x'jafu fuq is-sess. Per eżempju, iż-żgħażagħ, jew x'inhuma l-attitudnijiet tagħhom lejn is-sess, u jew jekk irċevewx edukazzjoni sesswali adegwata. Dawk nafuhom dawk l-affarijiet. Le. Ġifieri ħafna minnhom din iktar surveys għaw riċerka lokali qed ngħidu, ġifieri mhux qed nikkompara. Imma ħafna minnhom le mhumiex kuntenti bil-edukazzjoni sesswali li rċevew, ħafna minnhom ma jkunux jafu ħafna affarijiet fuq pereżempju anka mart u pereżempju għandhom ċertu miti ġo moħħhom ta' kif taħdem pereżempju li jaħsbu li nista' ngħidaw li għax niddejjaq xorta folja. Tiktibha fuq karta ngħidejjin. Seba' darbit. Bl-Ingliż all right qisu li the withdrawal method speċi. Li dak huwa effettiv, mentri huwa ħafna inqas effettiv minn kontraċettivi l-oħra. Imma ħafna jaħsbu, pereżempju kelli waħda mar partikolari qalt li jiena bil-for ma kienx tuża kontraċettivi, xin kont nitkellem magħhom. Kon ngħidhom hemm inti jekk ma rridx toħroġ tqila, x'kien hemm irrid joħroġ pregnant, kien hemm numru mhux ħażin. Imma kien hemm inti jekk ma tix toħroġ tqila għalfejn mużajtx kontraċettivi. Kienet tgħidli ma jien għamilt sentejn ma wieħed u ħadd ma ħriġ tqila għax kien joqgħod attent. Da xritu għax ma qadx attent speċi. Jiġifieri kienet issa tefet ir-responsabilta fuqu li hu ħariġat ila u apposta, ġifieri seta vera, ma jiena naħseb jista' jkun li ma kienx vera għax da ġo moħħa kien għax jaf x'inhu jagħmel u raġel ikun jaf x'inhu jagħmel. Allura kien hemm din il-misconception li jekk ma tużax kontraċettivi u in time ma jeġakolax ġo fiha mhux ħatoħroġ tqila. Meta nafu li dak il-metodu speċjalment fiż-żgħar huwa mhuwiex daqshekk reliable. Ġifieri kien hemm daw il-misconceptions. U l-konsekwenza li ma nużawx li aħna ma nużawx li tfal ma jużawx daqshekk condoms x'inhi li għandna aktar pregnancies, hekk li għandna aktar pregnancies skont il-tabiba tal-Geo Clinic żdiet ukoll il-mart. Żdiet. L-imxorta ta' mart żdiet. Ma nafx eżatti. Really, HIV u... HIV żgur. Għamman dikun anka sifilis. Sifilide. Ma nafhimx fihom daw. Ma naf li żdiet. Naf li żdiet. Mela. U x'għandu jsir? Għax evidentament problema. Mbagħad ovvjament ġara fit-2013. U ħanejdlek jien ġara, issa di mhux jinħriġ bija, għax jien kont insaqsija. Fi-2013 meta kien hemm id-drop? Meta kien hemm id-drop. U baqgħet nieżla drop. Jiena kulħadd beda jsaqsi x'ġara, għaliex ovvjament l-affarijiet ma nbidlux bħala edukazzjoni. Fi-2013 ma nbidlux l-affarijiet? Ma nbidel xejn daqshekk malajr li tgħid il-laħwa kien hawn drop. L-unika jiena meta tkellimt u kienet qalli tadi fuq il-gazzetta, ġifieri t-tabiba tal-ġiju, għax kien hemm min beda jgħid għax tant qed ikollhom STDs li mhux qed jinqabdu tqal. Ġifieri qed inqasilhom tant qed jieħdu mart, imorru ma' xulxin jieħdu mart li mhux qed jinqabdu tqal. U jien kont kellimt it-tabiba tal-Geo Clinic u hi qalt li le, qalt li meta jkollok STDs trid tkun vera fi stadju avvanzat biex taffettwalek il-fertilità b'dak il-mod, għalet ma naħsibx li ta' dik l-età ikun għadda biżejjed żmien. Qed mela x'taħseb li qed jiġri u għalet fuq il-gazzetta lek qed ngħidha. Qalet mhux qed jordnaw il-pirm li mill-internet. Dik kienet l-ewwel darba li smajt bihom. Da, fi-2013 l-ewwel darba li smajt li kienet. Li jiena minn mbagħad bdejt nisma' mit-tfajliet li kienu mothers li jibdew jgħidu li jafu tfal l-iskola tagħhom li ħarġu tqal u ordnaw daw il-pinno li mill-internet. Biex jitterminaw tqala. U anka kienu jieħdu il-morning after pill li kienet għada klandestina dak iż-żmien ukoll. Ġifieri ma kienu tobba li tuwa b'mod klandestin, jew jisibu xi ħadd minn barra u jibatilhom bil-posta, ġifieri kien hemm ukoll dana.
Ġifiri, imma. Ġifiri, l-STDs tkomplew jolew u tqala Itqala issa reġeb dittola, issa reġeb dittola dal-ħar 3 snin, pero naħseb li fatturi naħseb ta' barranin ta' migrants u jekk naħseb hija. Ukoll. Sewa, x'nistgħu nagħmlu biex tipo daw jibdew jitfawlu kondom jew? Le, jiena ara, l-ewwel net meta nitkellmu fuq tqala fl-adolescenza ma nistgħux nirriduċuha biss għas-saħħa sesswali u riproduttiva. Ġifieri, issa qed nitkellem mhux kontra, ma ġifieri għax jiena għaddi klerja tiegħi. Imma huwa fenomenu kumpless għaliex għandek ħafna l-impatt ekonomiku u soċjali. Ġifieri jiena il-maġġoranza ta' daw mhux il-maġġoranza, numru minn dawn it-tfajliet jiena naħseb ara kienu forsi nofs bin nofs. Li rridu jkollhom baby. Ġifieri da tista' mhux tallimhom fuq il-kondoms u fuq il-pill jekk inti trid li jkollok baby. U kien hemm min ippjana. Ġifieri. U xetajiet? Kellem anka ta' 14 li rridu jkollhom baby. Min fejn jiġihom da ħsieb? Ovvjament inti għandek kemm esperjenzi fit-tfulija li jkunu diffiċli, li jkollok forsi nuqqas ta' mħabba, li jumbat li kollok li s-sirom jarawa bħala xaħġa li ħassalvom, xaħġa li għandi xaħat tijaj li jena qed intih l-imħabba. Umbat għandek element. Long term kif imorru mbagħad dawk il-ġrajiet? Inti long term ma tistax tkejjel għax inti trid tara. Tkejjel like with like. Ġifieri inti jekk qed tkejjel mhux ħankejjel long term. Ġifiri riċerka internazzjonali, għax ovvjament irridu nħarsu li riċerka internazzjonali turi li inti meta kien hemm daw il-ħafna studji li kienu jgħidu li teenage mothers imorru ħażin ikunu foqra, eċetera, kienu jgħat jikkomparaw. Tfajlit middle class, ma tfajlit minn working class. Jew anka minn background li huwa żvantaġġat ħafna. Meta le ma toġobniex dik. Ejja ngħidu socially disadvantaged background. Ġifieri background żvantaġġat. Għalfejn ma toġbokx underclass? U għax għandha konnotazzjonijiet neoliberali ħafna ġifieri li hemm xi kultura ta' nies li huma. Soċjalisti smajt jgħidu Insomma, il-brand tas-soċjaliżmu ta' dal-aħħar naqa' varjat. Ma nafx, ma jena li personali ġifiri. Turdak. Id-dejani. Għax jisom taħt xaħġa under class. Fil-ġerarkija, naħseb immaġinaw ġerarkija. Imma ma taġobnix. High class. Għax bottom class ma tbiħliġ ġemana. Insomma, imma ġifiri mbagħad għandek ukoll mhux ġast il-dan, imma jekk inti b'mod soċjo-ekonomiku, mhux qed dawet ħarsu l-qoddim fil-futur. Dak jgħidu la an alternative għandek żewġ tipi, għandek accelerated life course. Mela inti ta' 12, per eżempju, jiena nafa x'jiena kont noqgħod borm l-ġo housing estate u kelli ovvjament ġirien li huma ta' dat tip, li tifla ta' 12 tkun diġà rabbiċ jerba' titfal, l-ħuta. Il-ħuta, Ġifieri di għalija li kollha baby. Hija xi ħaġa li hija dak li diġà kibret ta' 12, diġà mara, diġà tagħmel ix-xirja, diġà tuħu ħsieb id-dar, tuħu ħsieb it-tfal. Allura dak li jgħidu l-accelerated life course. Allura jidħlu ħafna drabi f'relazzjoni kmieni u jagħmlu kollox kmieni. Ġifieri din hija jimmaturaw ukoll anke psikoloġikament kmieni. Imma kif imorru mbagħad eventwalment da relazzjonijiet imorru tajjeb le bħala relazzjonijiet mhux relazzjonijiet l-individwi u ara ir-riċerka turi li meta tkejjel like with like, ġifieri jekk qed tkejjel tfajlit tal-istess background, waħda kellha baby u l-oħra le, mhux daqshekk ħażin. U xiġifieri ma marrux ħażin. Ġifieri jekk qed inkejlu jiena il-faqar. Jekk jibqgħu fl-istess livell. Ġifieri fil-verità ma tantx tagħmel differenza kellek u ma kellekx baby xorta fqira ħatibqa' dik. Saħħa mentali pereżempju, ġifieri jekk però xorta hemm tikka żgħira żvantaġġ, imma fil-verità jekk kellek ta' 14 jew kellek 20 mhux daqshekk, anzi mbagħad kellek dak li ngħidulu diskors alternattiv li ħafna kienu jgħidulek aħjar ikollok baby meta tkun żgħira, ħalli mbagħad
tkun tista' tgawdi meta tikber. Gawdi mhux. Ħalli tgawdih ukoll. Il-baby jikber miegħek u jkollok is-saħħa liħ, għax biex ikollok baby ta' xi 30 tkun diġà xieħa. Ġifieri qed nitkellem kif jitkellmu huma. Imma kellhom di u anke taf kemm tkun iktar close għax m'hemmx dik il-generation gap. Ġifieri huma kienu jikkrejaw dan id-diskors alternattiv li juru li fl-aħħar mill-aħħar huwa aħjar li jkollok it-tfal meta tkun żejra. U kien hemm min waħda qalt li ommi pereżempju li omma nafa jiena għax kienet teenage mother miegħi. U dit tifla infatti immaġina jien kont teenage mother mumma. U mbagħad mort nagħmel l-istudju u nsib it-tifla tagħha hemm. U kienu jgħiduli meta t-tifla tiegħi kellha boyfriend, kienu qalu li sadaq taraw li t-tifla tiegħek u kont ngħidilhom. Kont inkwieta? Ifimni, rajt dik kienet waħda mill-iktar affarijiet naħseb li kienet importanti f'ħajti li nkun open ma' tifla tiegħi to make sure li jekk ikollha relazzjoni sesswali tkun qed tuża l-kontraċettivi. Ġifieri. U s'issa rajt kollu sew? Issa għandha 23 sena. Sa tagħmel din. Sewwa, u ġifieri kellek dal-grupp kemm hu popolari dal-ħsieb li qed tgħid li jkun hawn daw it-tfal essaġġ li għadu smajna il-letteratura saħna nimxu ħafna fuq il-letteratura Anglo-Saxon, ġifieri ħafna mill-istudji sfortunatament ġejjin jew mill-Ingilterra jew mill-Amerika, allura kemm tista' tikkompara, però jien għamilux kombinazzjoni ktieb tartiqa u chapter ġo ktieb fil-ktib tal-mara tiegħek kombinazzjoni li iħares lej għadu ma ġiex pubblikat ma nista' nitkellem fuq u naħseb li iħares lej dawn it-tip ta' studji f'Southern Europe. So Portugal, Spanja, Italja, Malta, Ċipru, Greċja. Ħares biex nara daqsxejn iktar anka il-ktib huwa fuq hekk, allura rrid nifoka fuq hekk. Imma fuq x'inhu ktib? Fuq il-faxxa tal-Ewropa tas-South. Allura social policy, social welfare fuq is-South. Ma nafx eżatt x'ismu nsejt. Imma iċ-chapter tiegħi huwa fuq teenage pregnancy and reproduction, the politics of reproduction infatti semmejta iċ-chapter. Fuq daw il-pajjiżi hemm tendenzi simili. Hija iktar b'saħħitha dik f'ħafna pajjiżi milli li xuta għax ma jużawx għax ma jafux bil-kontraċettivi, eċetera. Imma ħafna drabi. Hija iktar ixu is-soċjo-ekonomi, il-background soċjo-ekonomiku huwa ħafna iktar b'saħħtu milli il-fatt li ġifri il-policies għandhom jimxu lem jekk inti ma tridx li jkun hawn teenage pregnancy li trid tagħmel huwa li toffri opportunitajiet aħjar li tfajliet u l-żgħażagħ. Opportunitajiet ta' karriri, opportunitajiet ta' edukazzjoni, opportunitajiet ta' xogħol biex huma ma jarawx li ssirhom hija l-alternative vocation li huwa l-unika triq f'ħajjithom li ħajtihom meaning. Fimta. Dik hija. Però mbagħad kien hemm dawk li ma kienx ippjanata u li kien accident u għandek x'inhu r-ratio bejn u x'inhu dawk tan-nofs? Dawk li huma ifimni, ma rridx noħroġ ila, ma s-sala ġiet u hekk dak it-tip ikun positive ambivalence ngħidulu. Jiena kont ġifieri, fanni li jena, ġifieri jiena meta ħriġt ila ma kienx minn xura li ħriġt ila. Qed ħajkolli baby. Minkejja li ma kontx qed tfittex li jkollok baby. Spera għalik kienet esperjenza. Ma kontx qed infittex, imma kienet hekk, dak li jgħidulu positive ambivalence, qed tifhem. Allura kien għax imbagħad trid tara ma jkunux in-nurturance tal-girls mela inti ta' baby ta' 6 xhur ittija pupa. Sewwa. U mbagħad ittija l-prem, u mbagħad tgħidilha biddillu l-ħarqa tieħi l-botil, mela inti minn mindu tkun baby qed tipprepara għal dar-wol. Allura mhux ovvja, ġifieri hija xi ħaġa naturali li inti bħal meta boys jgħidu il-BMW l-istess, ġifieri hemm dik iċ-ċertu xi ħaġa dana li inti tkun trid ikollok baby. Imma taħseb li hemm proklivitajiet bioloġiċi marbuta dik is-sejħa hemmhekk qiegħda. Għax inti bioloġikament aħna l-adolescenza mhux issa krejajnija. Ġifieri di fl-aħħar mill-aħħar fis-sittinijiet fil-ħamsinijiet jiena n-nanna tiegħi ta' 15-il sena kellha l-ewwel baby u baqgħet imbagħad ikollha tfal. Normali kienu jiżżewġu. Ġifieri ovvjament l-adolescenza
il-dik tal-adolescenza żdiedet l-età. Meta bdejna iktar navanzaw b'mod ġifiri naf li jkollok il-karriera li tkompli tistudja. Allura imma l-bioloġija hemmhekk qiegħda. Avolja ta' 13-14 għadhom żgħar ta' imma ta' 16 u 17 hija fiżikament your prime. Huwa early 20s biex ikollok it-tfal vera. Ġifiri kollok ħafna iktar diffikultajiet biex ikollok anka biex tinqabad over 35 per eżempju. U x'in ratio bej ma nafux. Li tfajlet li jixtieq u le ma nafux. Għaw Malta żgur ma nafux għaliex l-unika riċerka li saret kienet kwalitattiva tiegħi, ġifieri m'għandniex b'mod dan. U jiena kienu dawk li kienu minn dak il-grupp kienu qishom 5 minn dawk li tkellimt fuqhom li kelli qisuh 15 li tkellimt fuq dil ixu magħhom għax mhux kollha dħalt fl-istess dak magħhom. Kelli 5 li ppjanaw b'mod attiv. Ġifieri di kienet kull xahar tibki kif jiġi għall-period. Hekk dak it-tip. U tieħu l-vitamini biex ġifieri hekk. Biex tkun aktar fertili. Bil-preparamenti, il-folic acid biex tkun diġà u ma tixrobx u ma tpejjibx hekk dak it-tip. U mbagħad kien hemm min. Kien hemm 5 qishom hekk u hija jiġri li jrid. Dawk anka tara anka wkoll li ikunu pereżempju f'relazzjoni stabbli. Meta li jiġri fi li jrid, daw ikunu dik il-kategorija hija jiġri li jrid qabel ma kienu jafu li kienu tqal. Jiġri anke waqt li ma kinux tqal. Issa jiena kellimthom wara li kienu tqal. Allura mbagħad il-memorja ma tistax tgħid. Imma huma kienu jgħidu. Ġifieri huma kienu jgħidu li kienu dak iż-żmien meta ħasbu fuqha kienu jgħidu u hija nista' nafdaħ. Imma dik kienet raġuni, ġifieri kienu huma jassessjaw jekk dali qiegħda miegħu u x'bniedem li fl-aħħar mill-aħħar ħajħallini lampa stampa jew nista' nafdaħ li jekk jiġri xi ħaġa ħajkun miegħi. Kienu jagħmluh dal-assessment. Mhux kulħadd bl-istess mod imma kien hemm min kien jagħmlu. Ġifieri kien hemm waħda partikolari qalt li mal-boyfriend li kelli qabel dejjem ġeltu jilbes kondom ma dan ma kontx nagħti każ. U taħseb li hemm bżonn li tiġi indirizzata dil-biċċa xogħol ta' teenage pregnancies u Malta. U b'ħafna modi differenti imma. Ġifieri hemm bżonn ta' inqas teenage pregnancies. Le, jiena ma ngħidx hemm bżonn għax jiena waħda mill-iktar waħda mill-dan tiegħi hija li fl-aħħar mill-aħħar għandhom jimmeritaw ir-rispett li huma ommijiet u jekk iridu jkunu ommijiet sakemm hija vera l-għażla tagħhom u ħafna minnhom qed ngħidlek they are literalment traditional mothers ngħidilhom jien, ġifieri daw vera. Ovvjament ma saqsejtek xekk għandix nirrispettahom jew le ma narax ixu li it's a given. In this podcast it's a given. Imma mhijiex ixu ta' mhijiex ixu ma naħsibx li għandna l dawk ngħidulhom le nippruvaw nwaqfuhom jew nippruvaw imma nkunu ċerti li nikkrew kif qed ngħidlek, ġifieri naħseb għandna nikkrew we make sure li nadress li fl-aħħar mill-aħħar l-adolescenza għandha tkun l-opportunitajiet tal-adolescenza m'għandhomx ikunu skont inti li ma klassi soċjali tkun ġej minnhom jew skont kemm il-familja għandha jkunu veru opportunitajiet indaqs li mhumiex. Ġifieri aħna nafu minn huma tfajlit mhux it-tfajlit biss anke l-ġuventur, iż-żgħażagħ li huma early school leavers milli ma klassi soċjali ġejja. Ġifieri hemm ħafna issues li rridu naħdmu b'mod wiesa biex vera tkun jekk hija għażla. Imma għandek mhux sew li min huwa middle class għandu l-opportunitajiet kollha tal-edukazzjoni u dawk qed ngħidilhom din hija l-unika alternattiva għalik. Però mbagħad hemm ovvjament ħafna iktar komplessitajiet u hemm ħafna iktar support li għandhom bżonn. Hemm bżonn ħafna iktar support għal daw it-tfajliet, ġifieri u support soċjali, ġifieri support ta' housing, support anka finanzjarju, support biex ikomplu jistudjaw, jekk iridu jistudjaw, mhux inġeluhom bil-fors għax inkella naqtalek iċ-ċekk ma toġobnix dik kien li tinċentivhom imma bil-pass kif qed tinċentivhom biex bil-pass tagħhom. Ħafna drabi jagħmluha b'mod naturali li huma jibdew jgħidu jiena rid ħajja ħjara għat-tarbija tiegħi milli kelli jien.
u jibdew jħarsu u jew jgħidulek jiena kont intija bis-siq l-iskola, missa kemm li għandi il-baby aħjar naħseb għax isert naħseb għalih, rid naħseb għalih, u aħjar nibda nerġa' nistudja xi daqsxejn u jew nagħmel xi kors pereżempju biex navvanza u di tara ħafna di change, di trasformazzjoni. So jiena isnu ħriġt tipoloġiji differenti. So you have dawk li huma tradizzjonali, dawk li huma empowered by motherhood, li hekk dawru ħajjithom għall-aħjar u jgħidulek jien kont inħarbat kull ma u nieħu drogi u mur ma issa rabbejt laqal. Dawk li ħossuhom saved by motherhood, speċjalment dawk li kellhom chaotic childhood, u mbagħad dawk li huma soldiering through motherhood, ġifieri daw li vera jkunu qegħdin f'ċirkustanzi diffiċli u jibqgħu ibatu, they cannot, kif qed inti ma jkunux ġili jistgħu jaċċettaw is-sitwazzjoni u l-iktar grupp vulnerabbli ovvjament. Jew inkella jkunu okej u daw mhux daw it-tipoloġiji. Daw it-tipoloġiji huma fluidi. Ġifiri, mux ħanajt, inti ġodik il-kaxxa, inti ġodik il-kaxxa. Tista' l-lum dejt, soldiering u għada, tafxie salvatni di. Eżatt, u bil-kontra, ġifiri, they're fluid, they're just mod kif nistaw naħsbu biex naraw li miex just omogenja situazzjoni, li għandek ħafna tipi u ħafna sfumaturi fija.